Ħamis ix-xirka huwa l-ewwel jum ta' ċelebrazzjoni qaddisa mill-jiem tal-Għid. F'dan il-jum, il-Knisja Kattolika tfakkar l-aħħar ikla ta' Ġesu Kristu ma' 12 apostlu li matula qaddes u waqqa' fis-sakrament tal-Ewkaristija. Aħna l-lejla wkoll infakru f'din il-lejla ta' Ħamis ix-Xirka nieħdu dan bħala l-erf ta' Alla. Ġesu blażla tiegħu ma kienx qed jagħmel ir-rida tiegħu mar ir-rida ta' Alla, l-erf tiegħu. Fir-rid Ludi din iċ-ċena kienet it-tifkira ta' meta Mosè ħareġ il-lut mill-Eġittu. Fl-istorja biblika wara din l-ikla, jiġifieri fl-istess lejl ta' bejn Ħamis ix-Xirka u l-jum tal-ġimgħa, Ġuda tradixxa l-Ġesu fil-ġnien tal-Ġetsemani fejn ingħata bidu għall-passjoni li waslet għall-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Tul il-funzjoni tal-aħħar ċena li ssir fil-Knisja Kattolika kmin il-Ħamis fil-Għaxija, iċ-ċelebrant jaħsel saqajn 12 il-fidil mill-kongregazzjoni, b'tifkira tal-fatt li Ġesu ħasel saqajn 12 l-Apostlu. It-tifsira ta' dan kollu huwa li l-imgħallem jaħsel saqajn is-segwaċi tiegħu. Din tkun l-aħħar ċerimonja li fiha jsir il-konsegrazzjoni u t-qarbin tas-sagrament imqaddes. Fit-tmiem din iċ-ċerimonja fil-Knisja, is-sagrament ikun meħud mit-tabernaklu għas-sepulklu, post ta' mistrieħ armat apposta fejn jitqiegħed għall-adorazzjoni. Dan jibqa' post tat-talb tal-fidili sal-funzjoni tal-ġimgħa l-kbira. It-tradizzjoni spiritwali f'pajjiżna tħeġġeġ lill-fidili li jagħmlu l-adorazzjoni mqasma fuq seba' xbijat ta' sepulklu, lek magħrufa is-seba' vjessi. Illum xogħod minna ma tantx jaraw sens li qogħod jagħmlu l-visti fis-seba' knejjes jew ma jarawx sens anki fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa mqazza. Imma ċertament jaraw sens fil-bniedem iċkejken li jirbaħ, fil-bniedem maffeċ li jitrijonfa, fejn il-ġustizzja fid-dinja tirbaħ lill-inġustizzja.